Wieħed mill-allegati ħallelin minn ħanut tal-ġojja li fħattart jingħata il-ħelsien mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet b'rabta ma' serqa li seħħet f'Ottubru. Joswell Farrugia ġi ordna tħallas depożitu ta' 2500 euro u garanzija personali ta' 10,000 euro u anke irid jiffirma fassa tal-pulizija tliet darbiet fil-ġimgħa. Dan hekk kif il-ġimgħa kompliet il-kumpilazzjoni ta' xhieda fil-konfront ta' Farrugia ta' 40 sena mill-qrendi u qed nirapa ta' 52 sena mill-imtarfa. Iż-żewġ imputati jinsabu mixlija li serqu ġojjelli valur ta' 400,000 euro. F'din is-seduta intqal kif qed nirapa ma setax jattendi minħabba li jinsab fi kwarantina. Waqt il-kumpilazzjoni xed sit il-ħanut fej qal li dakinhar tas-serqa kien hemm sifer u qal li l-manager tal-ħanut biex tiċċekkjalu l-uffiċċju u biex tara jekk is-sejf hux miftuħ. Intqal kif il-ħanut ma kienx massessow hekk kif ma kienx hemm alarm iżda kien hemm kameras tas-sigurtà. Ix-xhud qal kif l-imputati allegatament batlu kollox u anke is-sejf qalhom impostu. Intqal kif is-sejf kien hemm madwar 50,000 euro fih u diversi oġġetti li jiswaw aktar minn 200,000 euro. Ħaddiem li jaħdem ma' dan il-ħanut qal kif huwa daħal għax-xogħol filgħodu u sab il-ġen fl-uffiċini. Wasim Brogal, sirjan ta' 39 sena, inżamm arrestat wara li tressa l-qorti akkużat bi traffikar ta' droga. Fil-qorti intqal kif allegatament il-pulizija qabditu fil-possess ta' 150 pakket ta' droga kokaina lesti għat-traffikar u anke instab fuqu ammont ta' flus. U ddim il-maġistrat tal-Assana Dinlija, il-prosekuzzjoni immexxija mill-ispettur Alfredo Manġon ġi spjegat kif l-imputat kiser ukoll il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest imposti fuq qabel. Carmelo Butler ta' 58 sena li jgħix bir-Kirkara u li huwa sewwieq ta' tow truck inżamm arrestat wara li tressa l-qorti akkużat li kien juża it-truck tiegħu biex jisraq il-karozzi u jbih il-biċċiet tal-metall tal-karozzi. Dan wara investigazzjoni koordinata mill-assess tal-mosta, ir-rabat u l-qawra. Huwa ġie akkużat li allegatament sera il-karozzi mill-mosta San Pawl il-Baħar u l-Melliħa f'dawn l-aħħar xhur. Huwa ġie akkużat li huwa riċedif. L-akkużat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrih. Brandon Luke Mejlaq ta' 35 sena minn ħaż-żabbar ammetta li saraq minn dar li fiha tgħix anzjana u minn karozza ta' anzjan oħra f'ħaż-żabbar stess. Intqal kif dawn il-każijiet seħħu fil-11 u fl-14 ta' jannar li għadda. L-akkużat li fil-qorti intqal li jagħmel użu mid-droga ġie akkużat ukoll li weġġa' ħafif lill-anzjana u li huwa riċedif. Intqal kif fis-serqa mill-karozza seraq 70 euro mill-karozza. Il-qorti settih is-sentenza ix-xahar iddieħel.